Il-Gvern kiteb formalment lill-President ta' Malta fil-kariga tiegħu ta' Chairman tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja biex il-Kummissjoni tindaga mingħajr dewmien l-allegat aġir tal-Maġistrat Peralta. Dan wara li l-ħamis wara nofsinhar, it-Times of Malta rrappurtat li ġurnalist minn tagħha ġie arrestat wara li allegatament mar jieħu ritratt ta' festin tal-miliet illi kien qed isir fl-awla tal-Maġistrat Carol Peralta. Il-ġurnal irrapporta dak li ra l-ġurnalist fl-awla, festin b'mużika, sigaretti u xorb u siġra tal-miliet. Minn Brussell il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkundanna dan l-aġir li fi kliemu huwa moralment u politikament skorrett. L-ewwel nett inaċċettabbli li jkun hemm komportament bħal dan f'awla tal-qorti. It-tieni nett jekk ikun hemm ġurnalista li qed jaqdi dmiru m'għandux jiġi arrestat. Din hija tmur lil mill-liġi mhix kwistjoni legali fil-fehma tiegħi, kwistjoni morali u politika. Il-Prim Ministru talab lill-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja biex tinvestiga u sostna illi dan il-każ juri l-ħtieġa ta' riforma fil-qasam tal-ġustizzja. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici wkoll ikkundanna l-arrest tal-ġurnalista Times u qal li l-arrest ordnat mill-Maġistrat Peralta kien illegali u abbużiv għaliex ma seħħx waqt seduta. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici qal ukoll li dan kien l-ewwel u l-aħħar festin f'awla tal-qorti taħt Gvern Laburista. Dak li seħħ il-ħamis fil-qorti kien ikkundannat anke mill-Partit Nazzjonalista u mill-Alternattiva Demokratika illi min-naħa tagħhom urew solidarjetà mal-ġurnalist u awguraw illi m'għaddhomx ma ssir ġustizzja.